Numru ta' residenti Mostin il-mentaw ma' Net News rigward l-istat li jinsabu fih numru ta' toroq f'din il-lokalità, mod speċjali fit-triq il-kbira b'xogħol li ilu għaddej għal xhur sħaħ. Residenti li tkellmu magħna għaluna li m'għandhom ebda problema li qiegħed isir ix-xogħol, iżda l-problema hi kif dan qiegħed isir fi kull ma jmur qed joħroġ fil-beraħ in-nuqqas ta' pjanar b'filmati li kiseb Net News juru il-problema ta' dranaġġ f'din it-triq. Bil-Mostin jgħidulna li sitwazzjoni f'waqtiet ma jkunux jistgħu jifilħuha bl-irwejjaħ u problemi sanitarji li ila għal dawn l-aħħar xhur. Il-filmati juru kif id-dranaġġ huwa ħiereġ kontinwament bis-sħana tas-sajf ma tantx tgħin. Residenti oħra qalulna li fit-triq hemm problema kbira ta' firien, ġrieden u nemus. Persuna partikolari qalet li spiċċat marret toqgħod tant il-qraba tagħha għax ma tistax tissapporti tgħix f'darha stess. Kienu ħafna li wrew it-tħassib tagħhom dwar fejn jinsabu l-awtoritajiet għax bħalma x-xogħol irid isir irridu jitħarsu wkoll l-interessi taċ-ċittadini fiż-żona. Oħrajn qalulna li jafu li fis-sajf din it-triq tintuża ħafna iżda minħabba nuqqas ta' pjanar ix-xogħol baqa' għaddej anke fl-eqel tas-sajf. Mostin il-mentaw magħna b'dawn in-nuqqasijiet li qed jinħoloq periklu għal kull min jgħaddi minn din it-triq jew anki min jazzarda jaqsam bil-mixi. Uħud qalu li din in-negliġenza u nuqqas ta' pjanar mhux aċċettabbli fil-waqt li saqsew f'każ li xi ħadd iweġġa' min se jġor ir-responsabbilta'.